Dan huwa l-Prim Ministru tagħna. Isimgħuh u osservaw ftit kif jitkellem. Dan mhuwiex gvern illi ħajħalli lil min iħamġu. Speċjalment meta min iħamġu għandu biss arma waħda, l-arma tal-gideb. U waħda wara l-oħra il-bżieżaq illi jonfoħ il-kap tal-oppożizzjoni jispiċċaw jinfaqawlu f'wiċċu. Mhux biss laqat kienet laqatti u laqas qatt tkun tiegħi, imma hemm iswed fuq l-abjad ta' minni. U għalhekk b'responsabbiltà wara sena forsi naħsibha il-kap tal-oppożizzjoni ngħidlu ċaru tont, Simon Busuttil, int giddib! Issa nerġgħu nisimgħu u din id-darba nanalizzaw biċċa dak li qal Joseph Muscat u l-mod kif qed jgħidu. Dan mhuwiex gvern illi ħajħalli lil min iħamġu. Speċjalment meta min iħamġu għandu biss arma waħda, l-arma tal-gideb. Apparti li l-messaġġ fih nnifsu huwa l-kollox kontradittorju, hija evidenti l-kontradizzjoni bejn dak li qed jgħid Joseph Muscat u l-mod kif qed jgħidu. Muscat irid jgħid xi ħaġa bil-kliem iżda jinqabad f'gidba wara l-oħra, proprju għaliex il-postura tiegħu stess, il-mod kif juża leħnu, il-mod kif iħares, il-mod kif jagħlaq u jiftaħ għajnejh, il-mod kif jiċċaqlaq, fi kliem ieħor il-body language tiegħu qiegħda tgħid xi ħaġa kompletament differenti. ċoħe li Muscat jinsab taħt pressjoni enormi. Muscat jinsab fi stat ta' tensjoni tant kbira li donnu se jisplodi bl-aġitazzjoni li qabditu. Muscat ma jemminx dak li qiegħed jgħid. Muscat jinsab fi stat tant konfużjonali li lanqas huwa kapaċi jħares direttament lejn is-semmija tiegħu. Al kontrarju, jħares fil-vojt, jħossu mitluf, inkwetat u fadallu biss triq waħda, dik li jirrexta. Lanqas jirrexta tajjeb ma jaf, għax id-dera tiegħu il-mod kif jinstema jħu nnifs u l-body language tiegħu jgħidu eżattament bil-maqlub tal-kliem li qiegħed jissielet biex jippronunċja. Naraw issa l-kumplament tal-messaġġ. U waħda wara l-oħra il-bżieżaq illi jonfoħ il-kap tal-oppożizzjoni jispiċċaw jinfaqawlu f'wiċċu. Osservaw kemm il-darba jgħal għajnejh, iħares l-isfel, iħares fil-vojt, mingħajr ma jżomm eye contact ma' semmija tiegħu. Nerġgħu naraw din is-silta. U waħda wara l-oħra il-bżieżaq illi jonfoħ il-kap tal-oppożizzjoni jispiċċaw jinfaqawlu f'wiċċu. Minn din is-silta joħroġ ċar kemm Joseph Muscat qed iħossu skomdu għall-aħħar u lanqas biss huwa ċert la minn dak li qed jgħid u inqas minnu nnifsu. Naraw issa silta oħra. Mhux biss laqat kienet laqatti u laqas qatt tkun tiegħi, imma hemm iswed fuq l-abjad ta' minni. Osservaw hawnhekk kif it-tensjoni tiżdied u toħroġ evidenti mill-bidla fit-ton tal-vuċi. Osservaw ukoll il-pawżi li juru xi sforz kbir qed jagħmel biex jiġħad dak li hu fuq fom kulħadd. Osservaw x'effett qed tħalli t-tensjoni fuq in-nifs tiegħu. Huwa evidenti li jaf li qed jikdeb gidba tant ħoxna li tirrekjedi sforz partikolari biex jgħidha. Nerġgħu narawha. Mhux biss laqat kienet laqatti u laqas qatt tkun tiegħi, imma hemm iswed fuq l-abjad ta' minni. U ngħaddu issa l-analiżi tal-gran finale. Ismgħu tajjeb din l-aħħar silta. U għalhekk b'responsabbiltà wara sena forsi naħsibha li l-kap tal-oppożizzjoni ngħidlu ċaru tont, Simon Busuttil, int giddib! Smajtuh? Wara sena forsi naħsibha, jiġifieri lanqas biss huwa ċert minn kemm dam jaħsibha, u meta fl-aħħar jaqlaħħa l-akkuża tiegħu ma jistax jinstema' iżjed artifiċjali u fals. Mill-ġdid ma jżommx eye contact
U interessanti ħafna, eżatt ma li pronunċa l-klim int giddib, iħares la ġemba li juri kemm huwa skomdu u kemm mhuwiex konvint minn dak li qed jgħid huwa stess. Nerġgħu naraw x'kontradizzjoni lampanti toħroġ minn din l-aħħar silta. U għalhekk b'responsabilta wara sena forsi naħsibha li l-kap tal-oppożizzjoni ngħidlu ċaru tont, Simon Busuttil, int giddib! Issa hija nerġgħu naraw minn ġdid dawn is-siltiet kollha f'daqqa, waħda wara l-oħra. Dan mhuwiex gvern illi ħajħalli lil min iħamġu. Speċjalment meta min iħamġu għandu biss arma waħda, l-arma tal-gideb. U waħda wara l-oħra il-bżieżaq illi jonfoħ il-kap tal-oppożizzjoni jispiċċaw jinfaqawlu f'wiċċu. Mhux biss laqat kienet laqatti u laqas qatt tkun tiegħi imma hemm iswed fuq l-abjad ta' minni. U għalhekk b'responsabilta wara sena forsi naħsibha li l-kap tal-oppożizzjoni ngħidlu ċaru tont, Simon Busuttil, int giddib! X'inhu huwa jaġi ta' daqshekk li Joseph Muscat? Għaliex toħroġ daqshekk trasparenti l-insigurtà tiegħu u għaliex huwa daqshekk kontradittorju fil-messaġġ tiegħu, b'mod partikolari il-komunikazzjoni verbali fil-konfront tal-komunikazzjoni non-verbali. Ir-risposta hija ċara daqs il-kristall. Joseph Muscat jaf wisq tajjeb li mhux veru li Simon Busuttil huwa giddib, iżda jinsab daru mal-ħajt u donnu m'għandux triq oħra ħlief li jinnega l-evidenza tal-fatti u qar minn hekk li jikdeb billi jgħajjar lil Simon Busuttil giddib, u dan jagħmlu dejjem aktar aġitat, dejjem aktar mitluf, dejjem aktar taħt pressjoni.